kont għamilt eżabizzjoni ġil-Lukanda. U kienet weird ħafna d-rasti eżabizzjoni. Romol kollha kien nisa libsen suwed bil-verit suwed, ġaħġa isak tal-mewt. F'Novembru. L-eżibizzjoni kienet? Romol kollha. Il-pitturi kienu kollha Romol. Nisa Romol, 21 biċċa. Il-fascinazzjoni mal-mewt ġifieri għandek ukoll. Sabiħa l-mewt. Ma nafx mal-emstra it-fajtni jek f'sali pittoro, għajli nafu l-mewt. It's the last second on a bar, man. It's the ultimate, it's the only thing. Kulħat jirriċi, se. Jalla ħat ma jirriċi jaħbxie mart li jibad. Ma, everyone has to go there, so by the end of the day. Tikkontemplaħ ħafna l-mewt? Mux f'mod ta' suicidju, ma. Le, mux fil tixtieq il-tifsira warajh, jew. Le, tifsira warajh. Kellix tifsira l-ħajja, daw l-affarijiet. Better tara film. Welcome at the end. That's how I contemplate it. Somewhere you have to end. Issa, per eżempju, kif impenġi l-gotiku jien, I mean, u ndaħħal il-darkness u l-gotiku, ma jfissirx li kun jgħat impenġi. But I mean, da għanna faxxinat bil-Dark Ages, per eżempju, jien. L-istoria ta' Dark Ages, il-Gots, il-Visigoths, u xnafjen, kienem ċerta kultura li grazzi għal-Rinaxximent. Un bad dik il-kultura sfaxxat u ovvja grazzi l-medici u dak iż-żmien li beda juża bħal Leonardo da Vinci, Calangelo, għandna x'ismu dak li tafaw il-ħabs u mbagħad. Li għamel il-lenti u għal id-dinja dur ma' x-xemx mhux aħna x-xemx iddur magħna. Galileo? Copernicus? Le. Galileo. Copernicus x'kien qal? Kien qal xi simili ma mhux ma kellux x'jaqsam mat-teleskopju. So bażikament ir-Rinaxximent beda mill-artisti. L-artisti dejjem kienu aqwa mill-politiċi imbarazz minn kollha kemm huma. U l-artisti bdew l-Ewropa kif inissa. Ovvja, għadda żmien u il-politika għadet fuq l-arti. So bażikament l-artist sar fucking pulċinel. Tafir. Mela. Il-ġvirb ma tarax fil-sens li għaw ħafna nis li għamlu arti politika li kultant nara tkun ftit banali. Meta fil-sens, meta tkun għad wis isniet niprofa preskrittiva tnajlek kif tgħix, eżatt, nara ftit imnejka. Però naħseb kultant ikun hemm arti tajba. U kant għandha tkun in your face, per eżempju films tajbin dal-aħħar rajt Chicago 9. Jidirli. Tajjeb għadna marajtu. Tajjeb, ma mulsew daka u Baron Cohen li soltu jagħmel ta' Ali Bubaker u Ali Bubaker li ħor jagħmlu. Ġanni jagħmlu. Ma li jagħmel bħal. Jak xi max. Borat. Li jagħmel parti. Rajtu. Chicago fuq dik il-protesta li kienet saret u yes, kienu fuq l-orti. Eżatt, kienu sa xi rivellijiet minn għalli qatlu xi pulizija, eċetera. Kultant ikollu tajbin, ma kultant ikunu naqra kultant u l-insiba wkoll f'ċertu kollegi artisti Maltin jagħmlu arti ħażina u jtuha bixra politika u minn għalihom li jistgħu jiskużaw il-fatt li mhumiex qed jagħmlu arti ta' ebda valur u jostruha wara l-fatt li imma l-messaġġ vera tajjeb. U għalija naqata. Le, għaw ħafna arti valida Malta f'ni. L-ewwel għat li pittur. Kont se ngħidlek, jien m'iniex pittur, jien artist. Hemm differenza kbira bejn pittur u artist. Pittur huwa dak li jmur naf u dimxi għanna kliff jew xi ħaġa, jew tpenġija, jew jsib xi għandna veduta tal-biljottijiet u portri kbir. Dak huwa pittura xi pittru l-oġġett. Sewa. Jagħmlu isu ritratt. U bravo ħafna dak għax ovvjusli qed juża ċerta teknika u tista' tgħidlu wkoll li hija valida immens għal min dik. L-artist imma moħħx imma moħħu man. L-artist un fil-ħodu inti. U jkollok tila bajda. Issa għandek mara. Tammi feħ nibda di minn għalla naqbat imbusa, għalla missu. Dak it-tip ġifiri. Issa għandek xaħġa. U bat tibda taħxija dit-tila. Fil-vera sensa kelma, mis-subkonxju tijak. U tibda tħobba passjoni. Inti automatikament, laqqas tafx kun qed tagħmel. Meta toħroġ il-bot minna lura, tibda jtilla qed taħdem xi ħaġa. Tlaqni warba whisky.
pep cigarette, u wisket ħares leha. U naqbad nerġa' nżabba, nifakja fiha. Sakemm tiffirma u l-firma hija l-orgazmu tagħha. U ma tmissix iżjed. And dak huwa artist li jaħdem bawl bis-subconscious. Il-pittur ipitillek, teħportret tiegħek u jġibek fucking perfett, jizom l plastic surgery. Dak huwa pittur. Pero hemm element tekniku, ġifieri, per eżempju, jien qed ktib ta' Josh Waitzkin li huwa plejer ta' chess, meqjus li huwa artist. Ma hu jgħid li hemm żwieġ bej il-kapaċitajiet kbar tekniċi li għandu li dejjem speċta li sawruh bihom minn meta kien tifel, ġifier da beta ta' xi żmien. Però mbagħad f'ċertu punt ma baqax juża ma baqax jaħseb mod tekniku, imma peress li fis-saf ta' taħt tal-loġika tiegħu tal-ħsieb tiegħu kellu t-teknika seta' mbagħad japplika l-arti totalment mod vera liberu fuq il-bord taċ-ċess. Da bħal kull dancer tajjeb tibda bil-balè. Meta tkun automatikament tispiċċa ma nafx tibda sfin. Ma l-arti saċ, it-teknika titgħallimha isek bil-forsa għax jarawk tpinġi tajjeb, għax taf kemm hu tajjeb it-tifel biex tpinġi, titfaka għanċi esprimarte biex titgħallem it-teknika tuża żejt, tuża l-knizza. Ħani sura. Skużani. Skużatu lejs. So yes, bażi jrid ikun hemm. Biex ovvja tibda tuża ċerta teknika tajjeb. Meta tibda tevolvi imma, u nista' ngħid li bdejt nevolvi back in 2013, which is not a long time ago. Tibda tinduna kemm fil-verità moħħok qed jigwidak biex tkun għala żobbok x'tagħmel. Li inti toħroġ minn kwistjoni tat-teknika, hekk irid impenġi wiċċek raħ dalla dak minn kemm okra. Picasso pereżempju, beda bil-klassiku u spiċċa. Staraf il-fucking. Ma inti awtomatikament tibda tiġi int. Mux in-nies, jien ma naħdimx biex joġobhom in-nies, jien naħdem x'joġob lili. U hemm mbagħad fil-karattru tal-artist jibda joħroġ, jibda jiġi rispettat. Kif taf biha biċċa xogħol għandek hija studjajt fiha ħafna nies pereżempju jien naf Bacon, semmi artisti kbar. Il-mument li daw bdew jiġu għal żobbhom mhix jaħsbu n-nies, bdew jagħmlu suċċess. I'm not fishing for success, honestly, tax. It's automatic li inti jekk li jint rajtni l-bira, għana ma tużax mir saħtlu le. Għabdajn minġi bidni. Tawni soġġett jinna femi. Iż-żeba. Idejja kif nikkontrolla mat-tila. Għandi kuntat dirett bejn it-titch piece u t-tila. U toħroġ. Il-pinsell huwa xi ħaġa li qed jaqtarek dik il-komunikazzjoni diretta ma' dak li qed tagħmel. So bażikament yes, isma' jkunu fucking pnitzel tal-ostja.